Merħba signori, grazzi tal-li ġejtu għat-nedija ta' 365. Din il-ġabra ġdida u differenti ħafna ta' Trevor. Aħna waħda mill-wet mir-ritwali żbieħ ta' xogħol u għal kultant żmien jasal manuskript ta' Trevor uffiċċju u ovvjament għax Trevor huwa Trevor ma jasalix dok tal-Word jew A4, ma jasal il-legat jisu ktieb lest hija tradizzjoni ħelwa ta' Trevor. U xi żmien ilu kienna bżani għalli ħanibgħatlek manuskript ġdid. Manuskript ta' Trevor dejjem għalli hemm xi stejjer qosra għalli għal differenti jiena kelli trip J qasir qed ma tajjeb nieħdu wieħed immaġna xi nanna ġenovetta ieħor jien qed tiġi fuq aeroplan neħilsu naqrah. Ovvjament minflok, meta kull minflok, meta jasal insib dan mhux proprjetà ma il-legat qisu dan. Ok. Ħajon ġina iżjed minn trip wet fireplan da biex naqrah fih 1024 paġna xejn trip. Li fih mhux tas-soltu huwa li ismu miegħu 365 storja, storja għal kull ġurnata tal-ġimgħa, tas-sena, kull tal-ġimgħa sewwi, tas-sena. U Trevor qabbina għax ovvjament id-dettall huwa l-idea importi ta' Trevor, qabbina prattikament kull storja ma' kull ġurnata, jiġifieri jekk ħadd iftaħ tibda mill-ewwel ta' Jannar u jispiċċa fil-31 ta' Diċembru. U jekk ħadd iftaħ tal-25 ta' Diċembru ħa taqra storja rakkont aneddotu li b'xi mod għandu rabta ma' miliet. Jekk ħa tiftaħ pereżempju sa' qegħdin żmien il-festività ktieb ta' Novembru, ssib storja rakkont aneddotu marbut mal-festività ktieb. U kollha hemm din il-meħjutin bl-eżatt mas-sena biex tqatta litteralment sena ma Trevor żara jirrakkontali mistejjer. U fil-fatt Trevor u Ruben Zara ħejjew film xkejn kien għalejla biex nagħtu propju ħiel ta' kif huwa għandu dan li tip iżomm l-kumpanija għal sena sħiħa. Kem drabi tqum fil-ħodu se tiżbroffa daqs vulkan u jkollok tħaffef tiġri sabiex tfittex is-serħan. Jew forsi jibda jdoqlok dak li marra żveljarin u aktar ma tkun trid issiktu aktar jgħidlek sar il-ħin. Ma tista' wkoll tistembaħ f'dik is-sodda kollha benna u lubin hekk tibqa' tiegħem dak il-ħolm sabiħ tal-ġenna. Tista' wkoll tkun xortik tajba u tibda jum meraviljuż b'kolazzjon sabiħ ġo sodda, b'kikra te u tazza ġus, biex tgħin toast u gallettina, jew banana mill-gbarnett, platt imfawwar ċereali, bajda, bacon u tzalzett. Immissa daqshekk. Xejn aktar minn dan. Issa tistgħu tibdew il-ġurnata b'vena kulturali, b'silta letteratura għal kull filgħodu, għal sena sħiħa. Jibdaw ixa il-gura mara u jħabtu mal-ħajt. Issa ħadu draw moħħa. Intaħbit
ma l-ħajtu ġaqlik tal-amara mux flaxi jidbis et jamluħ. Imma kis-sibtijiet u l-ħdut wara nofsinar. Il-nirfima li meta wieħed jidħol f'post ġdid. Idu mux ftit sa ma jirranġa l-amara kollha f'posta u jorganizza ruħu sewwa. Imma dawn qed nara sejdu ma wisq ġejjin biha. Qed nissuspetta li se jrabbu xi tifla. Fil-veranda għajtilha minn xuri li jsetta taħt tas-żewġ kejknin. Jisom kordiċella biss. Forsi xi tifla tal-missjoni minn dawk li jkunu għad mawġilna. Illum tgħid kemm żgħid. Matti żbitu ċaqlik tal-amara. Smajt li la tokrob. Kaħħad bidinti mal-ħajt u smajta tajjat aħ! Żgur qed jerfajdeħ fuqha. Dazza saħ tal-lum ma tifhimhomx. Wara li kbira ħaddit minn dak kollu. Dan għoddu rajthom ħerġin mal-qin, jiċċajtaw u jitbismu isu qatt ma kienx hemm. Veru sabar snielu? Herġajna, issa ċerta li qed jerfajdeħ fuqha. Bdiet anki tgħidlu ajma hiqaf se toqtolni. Bat, omortna mir-rapport l-assa tal-pulizija. Qed tilhom kollox minn bidu sal-aħħar. Anki dwar it-tifla li qed jippruvaw irabbu. U li allura m'għandix tiġi fdata f'idejn raġel jisawwa fil-martu. Dawn l-ħarsu lejn xulxin u jitbismu. U wieħed minnhom qal li tinkwitax nan, serraħ rasek u ħalli kollox f'idejna. Imma minħarsa tagħhom naf li mhux se jagħmlu xejn. Iddeċidejn min jieħu l-biċċa f'idejja. Qatlu għassali jkun waħdu, ersaq fuq u wettlu, ara se ngħidlek. Jekk se nibqa' nismagħha toqrob bis-swar li qed tagħtiha. Semmur inġib li xkupa u nilablek daqni kif nissi liġi. Beda jitbissem għal mamlu l-polizija u għalli, mux torti għaj misis, id kontri din sawata. Għaw issa għed naħseb li għandu raġun. Dallej fajta tajdlu aktar, aktar. U fil-ħodu tkun ferħana biċċa jixel. Aktar jielu bol, noqgħod inħelna l-proxmu. Siġar u weraq. Niftakar il-missier jiġi dwar ix-xogħol u mal jibla bil-tatfa kien kratej tkun nistiklu ommi, jerħilha fil-mgħajra tal-ġnien fejn kellu magħna ċkejka tal-istampar li fuqha kien jistampa xi biljett tat-tieġ sant tal-preċettu l-Griżma u kultant xi furjett tal-barroċċel tal-każin. Dik il-ħabtina kellni xi sitt snin u kont li fuq pront ħdejh. Nitla l-unifa fuq is-siġġu biex jellaħħaq mal-magħna u noqgħod innewwilu l-karti u l-kartonċini. Komplejn bidra, insomm mar-ritmu tal-magħna li kellet titħaddem bir-riġel. U waqt li ilhom issir ikunu qed jifxi biċċa xogħol bħal din, kont noqgħod nistaqsih dwar il-misteri tal-univers. Ba, miex ix isiru l-karti. U missier ikkomplot iġifieri mis-siġar l-weraq. Ba, biex ixisiru d-dajjes, mis-siġar. Biex ixisiru l-kaxxi tal-kartun, mil-weraq. Biex ixisiru s-siġar li fuqu, mis-siġar. U għal-ħilu naqqa l-ħilu naqqa kanta jiena li tiġbar li dik tal-magħna. Biex ixisiru t-tappit tas-suf, li kmat il-ħomor tal-mama, it-tappit tas-solot, il-gwardrob, għas-sigaret, il-ħbur, għal-għodba. U missieri, kanta jiena tħabbata sew ma tiegħi kull darba jiġri mis-siġar u l-weraq. Qatt ma nkun nitolbja tieni dettalji aktar. Għax missieri kienu kull medju kull kartra tiegħi, appoġġa ġol magħna, jaqfas il-pedala b'riġlu
u ma kitt l-arta t-il-pajizie li naħfas fal-karta bitu għad il-kumpront inneħ il-karta stampata u jippoġġa fil-ġeb. U bloħar jgħu l-karta li kunne u l-krujina. U għieġibri, n-nussuġġalu l-għara, minn daħli s-sin, blame ħares lejja. Amma, ennannu ċaqsu kienxie, l-għu għadar barista għasajtu, miex iċsiru ta' pinta s-sufra, kimbe deħu kasu. Baxċa l-uċċu lejja u għalli, di, tejda l-ħad, għax mux suppost kontaf. Dawk li għamlu l-imbit għandhom talba maġika li għajdu għal-dinja, nimmenna jkunu siħu li għena palla sir. Jibdew jgħidu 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 Tal-boħra kosta sejtu minx jiex jisiru l-ingwanti. Kil-qalbi, dek batte kata kbira. Dawk li għamlu l-ingwanti għandhom seba speċjali ġibu għamik zigra ta' manetta. Bika jisbu id-dehom, id-dejn il-mara u t-fal, id-dejn il-nopotiet, u kuġini u l-għaliet u t-sib, u korru t-għu għu ta' għu. U għalib dik il-seba ta' għat, u s-sir l-ingwanti. Għal-għalbara bil-forsa għandhom kurkuru ta' seba ta' għu. Nar, u ġibden għannu. U jkollhom seba maħuda u seba ħafija. U dak il-ngwanti dak iġrqaq u dak ħax jien. Kien qal il-ħpura jiġu mill-pajjiż il-bogħod jisbu kordan. U l-ħpur jidbu fiħel baħar bħal ma tibberlanka. U mbagħad meta jkun mal-def qawwi il-mewġa qaċċatom u jxħtom fuq ix-xatt. U l-inkata dawk jinforma fis-sħab ħassieġ u jaqgħu ħilu bħal borra matul il-lejl fil-festa ta' San Pawl Eremita. Il-qaddis protettur ta' drabbijiet. U ma nistaqsejtu me f'taħba d-il-festa, jinkalli xefta għalli l-ħiċaf, għati tiċi laqraw fil-pajis il-bot il-pajis tal-indew. U s-sigaretti, ta' kun jimbesku minn vulkan, l-aktar minn dak ta' Stromboli. U kun utwale jesor spaghetti, u ma nistaqsejtu me f'taħba d-il-bot, jgħadamu bieċizzar, u jimpaktjamu fil-kaxi. U l-vulkan kun ġabu minn eħlen fern, għalek sa' mil-bot minn ma' mandek xedrikom, Aċċerdu. Komplik għabħal il-miftuħ, mistaġi pun għapprezza l-erf bħaqis tal għandu ċans. Aċċin għandu kien jaffornax. Ux bħal l-sieri, li meta għalkom nebredi għal għal l-kusta sejtu, kiti meħk istess ħagġa. Mr. Jablu għal. Frifet. Trid inkanta l-kanja sabiħa. Staqsiet nitzija. U bla ma stenniet ninweġiba jew niqaf mill-fieq, bdiet tkanta. Mill-vant u mill-punent, mir-riħfuq, min-nofsinhar, ejjew ħdejna tiru, tiru, fuq ġwen ħajkom tat-tajjar. Ejjew bla ħoss, bil-mod il-mod. Ħuduni magħkom il-bod il-bod. Dal-ftit versi biss qed niftakar. Imma l-għanja kienet itwal minn hekk, u bejn strofa oħra tzija bdiet qisha titniet ħelu, u kważi bdej jaqbad nin-nas. Iżda f'daqqa waħda bdejt nisma' bħal ħoss ta' ziffa ħafifa. Ollejt ħarst il fuq lejn iċ-ċint tal-bitħa li kien jagħti għall-ġardina u fsalt wieħed nil-maħriż għalejna qata' frifet. Kienu kollha frifet ħomor bit-truf ġwien ħajhom imberflin bl-iswed. Waqt li tzija kokka fl-art, tanni b'għajnejha magħluqin u titbandal. Marzu. Dalodu Marzu daħal ġodari u imlil il-vazetti kollha mil-goffi taċ-ċeramika saċ-kejknin net tal-imdina glass. Fuq it-tavolina tal-intrata, fuq is-sideboard tal-kamra tal-ikel, fuq l-armarju ta' taħt it-taraġġ, fuq il-komodina, kollox infawwar sa xfar bil-ħeġġa ta' Marzu. Wara x-xita ta' matul il-lejl, is-sema qerek ġo ikħal sajen u x-xemx waħlet stroma kurraġġ u nizlet tixrob il-qtar imdendels tal-aktiti trasparenti matruf il-waraq.
u l-frezja safra tal-ġardina tiegħi, bir-rebbija ta' Vivaldi ġo kull trumbetta, qabel ma mlitli l-vażetti l-kbar u żar, imlitli l-ġardina b'kunċert tal-wien u f'wejja. U f'daqqa waħda, marzura dlilura t-teżor li kont left. L-istaġib. Kont insejt nistaġeb bir-roda tal-petali, bit-titwiba tal-ewwel rinja tad-dilja, biż-żaqżieq tal-buqari huma u jinfetħu spiral. Kont insejt għat-toma ħelwa tal-istaġib. Iżda marzu, mingħajr ma ħalih, baqa' jibatli l-kartolini sena wara sena, bit-tama li xi darba niftaħhom u nistenbaħ. Dal-għodu marzu ma felaħx jistenni aktar. Sfrundali l-bibienu twieqi u daħal jaqbes minn vażetta l-ieħor bil-bluwa ta' tifel imqareb. Ħarifa. Fil-ġardina tal-għela, kulħadd qed jitgeddes. Il-ħawħajla l-ġimgħat tqarqaċ werqieta u taddihom mir-rama l-bronz u mill-bronz għad-deb sa ma fl-aħħar ċarċlitilhom demhom u telqithom wiċċhom il-fuq mal-art. U issa fadal biss werqa waħda mdendla t-terter mal-fera tal-lemin. Bħal dudu tal-ħarir imqabbad b'ħajta għax il-ħarifa qed tħabbad u tħabbad fuq il-bieb tal-ġardina. Żwiemel ħomor. Marjetta kienet dejjem tpinġi l-annimali, klieb, qtates, naċ u baqar, għasafar u friefet, iżda fuq kollox, żwiemel. Il-karti kollha li kienet issib kienet tibdilhom f'ġungli irċizet u ġonna zoologiċi. Bil-labsijiet tal-kulur, bil-labsijiet tax-xema, bl-akwarelli. Darba waħda skoprit kanvas oriġinali u kuluri ġodda. Il-ħajt tal-bejt tan-nanna Nena. Fil-kamra ta' fuq il-bejt, fejn in-nanna Qatma kienet titla minħabba l-artrite, Marjetta skoprit bott nimli trap aħmar dami u kaxxa b'nieżel. Ma kellix għalfejn taħsibha darbtejn, ħaltet it-trap mal-ilma u fuq il-ħajt ta' tromba tal-bejt li kien ħares għal fuq il-bitħa, Marjetta nxtieħtet tpinġi merħla ta' żwiemel selvaġġi, jiġru u jleptu wara xulxin mill-bib tal-bejt sarrawiħa ta' tromba. Gbar kważi daqżiem il-reali. Kollha ħomor nar, donnhom ħerġin mill-bokka ta' vulkan. Iżda malli għamlet l-ewwel xita, żwiemel li kienu ilhom sajf sħiħ jippinnaw u jissiltu mal-jasar tal-ħajt, ħarbu b'kemm saħħa kellhom u osfru. Waqt li n-nanna ħarġet skantata fil-bitħa tiċċassa lejn l-art mimlija bidmija. Ħmura. U kull sena, lejlet il-miliet, Tonina kienet twettaq ritwal. Taqta l-ponsjetti kollha li tista' tilħaq, tqiedhom ġo barmil bil-misħun biex twaqfilhom il-ħalib li jiskula mizzok u ġġib kemm vażetti u buqari kellha ġodara. Imma dik is-sena, x'tieli arwenin tal-ġardina tagħha ma setgħux iġerħu aktar il-bellus ta' dik is-siġra tar-rokna. Għamlu konfoffa mal-grigal u fil-lejl ta' lejlet il-miliet dan niżel b'saħħtu kollha fil-ġardina wara sninu. Inxteħed bil-illa kollha tiegħu fuq il-ponsjetta, żartilha l-biesa, qasmilha qalba, ċartilha demma kollu. U ħallija bla sura minn xura mal-art. Il-valz. Meta fit-tmim ir-riċiviment tat-tieġ, Frida u Manuel resqu jaqsmu l-kejk, għajnejn Frida kienu waqgħu fuq il-figurini tal-ġibs fuq il-quċċata. Ma kienux bħal dawk il-figurini komuni ta' arus u arusa qed iżommu l xuxin l-ambranzetta jħarsu ċass lejn il-mistednin. Iżda kienu kopja qed jisfnu valz sikiet. L-arusa tħares f'għajnejn il-maħbub tagħha u tmitt il-pass. Donnhom lesti biex jiskijaw
l-skater's waltz fuq il-ġelu tal-kejk. L-istess bħalma kienu għamlu jew Manuel ftit tal-ħin qabel meta ħarġu jisnu mal-mużika ta' Marija Elena. Kull meta tiftakar f'dik il-ġrajja, Frida kienet dejjem tiskanta kif huma u jaqsmu l-kejk minkejja l-istorbju, id-daq tal-mużiċisti u l-ferħ kollu tal-qraba u l-ħbieb, għajnejha kienu ssamru fuq dawk il-figurini daqs nitfa'. Kienet ħadithom magħha fil-lukanda ta' Selmuna l-jumejn ta' qamar il-għasel u meta ġew lura qedithom solenniment fis-salott fejn qattaw il fuq minn 40 sena jisnu l-Gold and Silver Waltz ta' Franz Lahar qalb ir-rikkezzi tal-vetrina. Jiena, Tonino Vella, il-lum wasal tal-konklużjoni li kollu kien tort ta' dik li mara ta' skrivanija. Meta nifissieri u bħala tifel uniku il-wirt kollu mestili, jien, Peter Flat, Mikelli, u Mordura Tarta Furiti. L-skrivanija ħallejta fejn sitra. Imre taħt il-taċ, fejt jipoġi għannannu snin twarilu. Mistri li njajt li dikki nettaħ xibuznannu tijaw, li għaktarx kienx traħan xirkat. U ma snin, ma dwar din il-ħarja skrivanija nifqaħ kibir ta' stejje li minn ġenerazzjoni għal-oħra bdew jieħdu sura ta' reġenni. Mistri li njajt, li meta l-skrivanija kienet għadha fl-istudju, Fuħed mill xaxen taħħa, nannuħ kien jizom il-kontrakt kolla li jgħamil. Iżda nam, għad ma kien jisibom fi poġina. Daqqa jifħaxa fil-ċina, daqqa fuq il-tavolja ta' salot, daqqa fil-verrija. Donnu, dik l-iskrivanija ma kienx nemmen fil-liġi. Drabi oħra, kien jisibu l-xaxen taħħa, miftun il-beraħ, bil-karti kolla mferxin malat. Jew kuna xie xurma, ma kuna li tifetax xejn. Jessir kien dejjem jgħidli darba waħda fit-furitu. Matul il-lejl kien sa bħal żaqżir ġej mill-istudju. U meta u tuzzi u Manuel ma hux ra ġara, jien kont hemm xum tan-nofs. Dieħel u ħieġ. Dieħel u ħieġ bil-mod. Tod l-iskrivanija kien qed jieħu nies. Sa' l-axħar, il-nannu, id-deċida li jibattal kollox l-ġofija, u jħroġu l-ġo l-studju, u jirrekkina bit-tarri tal-axħar tal-axħar. U għem, iskrivanija donna sa' bit-posta. Għax, għaj kien ġir il-banna si mux kaxxu mifsu u għahja u xieħet minnom minn bix jirba għorba minn librerija. Bil-mod il-mod, iskrivanija bit-tikwieta, semra bit-laqar u desit. Xieħu xur, no, s-sirdar ta' missiri. Morza ta' fenna, n-sur l-għihar n-sħab, li għinadu kif għal l-operazzjoni u kien konferenxen t-dar. Sa' għahda, n-dunajt l-mobaj ma' kienx fuqi. Kont ċert, jew kważi ċert, li kont biex bih. Nisqar li jien għihar minn dawk li ma' jafux jgħiexu minn għal-mobaj. U li għu salt għihar kellinzi fit minnom għandi għarba t-swallon fl-akamsa. Zgur ma kħoċ l-panikja da' skem, panikja ma ta' donet ma kħedġi l-mobile għan. U barra minnek, dak il-mobile kienu xiex għalej li s-sandi u għamil s-sonċinu. Ħa, għalli si jibin, waqt li dawli l-mobile tijaw. ċem bil-dunu fuq tijaj, forse u għalek u sa' bieġi u tajba.
U bħal nittabda taħdu mobile u dakki fil-numru tijaj. Bada jċemp, u jċemp, u jċemp. U kol diġaj nistada l-linja sattin għata. Taħda għahda, dik nisma bħal t-ixtix bir. U li għan ingrijet jgħaj li. Hello? Mine? Għad t-luħet, jisa, t-sabu ġaħat. Skużani, mister, uġibdu, jina ħarri novella. Tlift il-mobile u mid-ders, tu li jinti, fejn nistaw l-taqaw biex? Iżda fil-pront, dak il-leħen għalli, Toni, novella jiena. U għalli, għalli dawk il-kelmiet, nisma leħen ta' marejlu, xin għalla papa, minn ċabrillek? Imbagħad talba waħda reġa' bada dak it-textix li se jitqawwa u jitqawwa sa mal-linja jiġi ta' kollox. Silver tiegħek fi x'ġarax. Qalli li meta tajtu lura l-mobile kellu logħda stramba fidi u wiċċi kien abjad ħarti. Ma kif se naqdem fejn għal dak li kien wieġeb it-telefonata tiegħi mhux biss kien tani ism istess, mhux biss qalli li huwa jiena. Imma ta' bilħaq leħ u kien preċiżament dak tiegħi. U l-fuċi ta' dikil-mar li staqsitu x'kien ġara, kont ħarafta. Dak kien leħen binti Louise li kienet l-Awstralja. Ipprovajt inċerta l-drabi oħra ma kollha xi. Hemm daħos, lanqas li x'kien tixtieqha. Kemm biex mowa ġdid u għalkemm dil-xajja waqt tiddiskurbani għal ħafna snin wara xi snin insejta kollox. U bilkemm m'għandejx naħseb li kien hemm xi ċajta jew sempliċement stħajjil sott il-paniku tiegħi. Għaddew ħana snin. Tinsewa jisew jumejn war li bint Louise u l-familja tagħha ġew mill-Awstralja għal xahar jittara mat. Daqqa waħda, nisma l-għadu mowa, ċempju. Ħoss li tfakartu, mela għadija familjari. Ma nistax nidentifika minn kien ġej dak iċ-ċempit. Dejn indur mad-dar kollha u nipprova nimxi mal-ħoss u sa fl-aħħar indunajt. Kien ġej minn taħt il-tarraġ, minn ġew l-iskrivanija. U ma niftaħt il-kexxun tal-wiċċ nidmaġu nofsu l-mowa l-antik tiegħi. Iċempe u jtebte. Taħtu fidi, u għafasbu l-buttuna biex mwejdu. Hello, entlu? Mine? Min għal-bħafta t-ixtix, nisma li xantiegħi li. Skużani, mister, jina ta' novella, tlift il-mowa li ma' terse tu li jent. Fejn istan il-taqaw biex? Maħalejtu xi kopri, tħadd fost li huwa ġibtu. Ta' novella jiena. U fil-pront, nimmu s-għara l-binti Louise li staqsitni, xin għala papa, minn ċempillek? Imbagħad, ma tixtiex liħal bejnietna, u ma stajt nisma' xejn aktar. Jiena, Tonino Vella, illum ma sar tal-konklużjoni li kien kollu tort ta' dik li mal għas-skrivanija. Deċidejt, li dak li nomlu x'missieru nagħmlu min għamlu jien. Ċempit il-wieħed tal-antikitajiet u f'kemm trazzali ftehna fuq prezz. X'aktarx bidna nixxerrej min jaħjar ferraħ li bidlet 300 euro kien akkwista skrivanija bħal dik li żgur kien qed tiswa u jista' aktar. Mhux ixna preż aktar minn għandi. Ma nafx. F'okkażjoni oħra kif tafu normalment jiena niġi u speċinata ġi speċinata kommentar u kritiku fuq il-ktieb li kuna kienieni ta' kienar tre. Illum il-ħabba natura tal-ktieb bidna ċejn il-menu minn flok ma nagħmel analisi kritika tal-ktieb deċidejt li nagħmel intervista. Imma intervista kif tistgħu toħlu ispirata mill-motivi u mill-temi rikorrenti li derli li jispikkaw fil-ktieb waqt li kont qed nirritjaħ. Sewa tfeber, mela. Ħa nibdew. It-temi li ħan iddiskutu għamiltom forti għal papel kulina. U l-ewwel tema hija autobiografija. Bosta kibbiet dan il-ktieb huma sottotitolati silta autobiografika, jew inkella silta semi autobiografika. Issa kif taħħali hawn min jisħaq li l-letteratura kollha wara kollox hija intrinsikament autobiografika
U l-nawdu, anki jekk jikteb, anki meta jaħseb li qed jirdira f'dinja ta' fantazija pura, ma jistax ma jkunx autobiografu. Taqbel ma' din il-pożizzjoni trebel. Eħe, naħseb, naqbel mija fil-mija, illa kemm darba tmarmel li fit-tiġu ma' mxejn, fil-fatt. Għax l-awtur tkunkom jipproġetta ilu nnifsu f'dak kollu illi ikun qiegħed jagħmel. Anzi, kif ta' fitti ma' jew min jgħid li jekk titaqra biografija ta' kultur, taqrax l-autobiografija imma aqra x-xogħlijiet tiegħu. Għax hemm ħassib il-biografija tiegħu imma mod inkonxu, mod indirett. Issa naturalment dan kollu kultant ikollok inċidenti. Illi ta' dan ixtieq id-dokument ovvju, ma meħbor nikter dan 365, ftakart f'inċidenti ta' tfulin tiegħu anki mhux daqshekk tajlu, illi kienu qabżuri u qatt ta' min inżidhom hawnhekk. Hemm issa hawnhekk nisqar Marwel jiena nisqar illi na tant drajt imħallat il-fatti mal-fittingsu. Illi ma niggarantixx illi f'din biċċa drab li nsfiċ tiena ma kienx hemm xi żewġ tixliet tal-fantażija li żattu fin-nofs. Għax għalkemm inti tkun minn għalik ċert li qed tikteb il-fatt li tkunu ġraw imma taħ darba jkunu distillati u filtrati u tispiċċa tagħmel xi ftit ukoll tal-fantażija tiegħek. Tema oħra li rajta rikorrenti hija ċ-ċinema. Il-films, l-atturi ta' Hollywood u sħuħani ta' ċinema jissendaw kemm il-darba f'din l-antologija tref. Donnu l-iżar tal-fidda għad għandu ħakma maġika fuq hekk. Kif tispjega din il-ħaġa? Forsi minħabba l-fatt li l-films u l-letteratura bażikament jixtiequ jagħmlu l-istess ħaġa, ċoja jirrakkontaw storja? L-ewwel qed ħabbor ftit lura fit-tfulin tiegħi. Iż-żejtun meta kont ifel jiena kellna żewġ soalitat tal-ċinema li kellna il-Pandora li kien taż-żejtun belt li kien jagħmlu films kuljum u kien hemm it-Triumph tal-Laċċi li kien jagħmlu films kuljum. U l-ħadd kien ukoll mill-matinet żewġ films. U l-assol tal-ċinema fl-umilta tagħhom imma kienu attrezzati mhux ħażin, tantu hekk illi it-Triumph kienu ġabu s-CinemaScope. Dik is-sistema fejn l-iżgħar ikun inġebbet ta' huma li kienu ħarġu bija 20th Century Fox fi 53 tal-Laċċi dawn kellhom hekk u wara ftit sejtu mbedd il-Pandora ġabu l-Vista Vision li kien qisu HD li kienu ħarġu bih issa l-Paramount dan fl-54. Jiġifieri kienu attrezzati dawn mhux ħażin. Barra minn hekk kien hemm il-logos li kien ikollu l-fils tal-ħadd. Ġifieri ċinema ħadd travajta fiha. Fuq kollox imbagħad jiena għamilt tfulin tużol inti l-azzjoni kartolina, ġifieri minn kemm nisabha snin 19. Kont bilaqal ħafna kien. U hemm kien ikollna konna films ukoll kienu fuq 60 mm u kien jiġu kollha films is-Sort Robert Hardy, Buster Keaton, imma anki dokumentari interessanti mill-British Council. Jiġifieri iċ-ċinema jiena drajt fiha. Però l-lumen li jisajla bħal uħda mill-lora forum tal-arti. Għax taqqat fil-kien, il-letteratura, il-mużika, il-disin tas-set, il-mixtar, ovvjament, il-mejka, il-xenografija, il-CGI, il-lum. U jina nemmen illi għanna ħafna xin taħmu mill-ċina għasetna. Fantazmi. Fatati. Iħirsa, spirti, ejdom li trippe. Dawn jitfacċaw ħafna drabi fl-isterja tiegħek. Dan l-interess ġej minn interess ġenwi fil-paranormal? Dik l-ewwel domanda, it-tieni domanda, inti fejn tenne fil-fantażmu? Jew tħares biss lejn il-potenzjal metaforiku jew allegoriku tagħhom fil-kitbit tiegħek. Jiena laqgħet qatt rajt ħares u qatt ma rajt fantażmi. Imma bisa xrajt li ma nimmix fihom, il-Awstralja għad ma rajta, imma ma rajx ma nisisniex. Nemmen fihom daqs kemm ma nimmix. Imma intrigawni, propju għax huwa mhux magħruf. Ma tistax taqbadhom, tmissom, tħottom, toftoqhom, timmaqjhom, għax
jatem u mux jatem. U da propina illi intrigani fiħ. Essa kif ta' fundom il-letteratura emilija li parlo l-bahni. Jedna fku morru l-Bibbia, sa' l-Torġa Griga, Shakespeare u għadra plejna Oscar Wilde, u Charles Dickens u Henry James, jedna fku fizmin narawli. Ifri, jedna se kurku kenna, jedna kur kodba mill-li xkafef tal-paranormali, kur faqqana l-librerija ta' nabbut mill-iktar gof. Frija il-paranormali jiva jinteressani ħafna. Jinteressani għax nishtri missu u ma nistax missu. U propju dak jiktar li jinteressani. Nistax ma nitkellmux fuq il-kalendarju. Għax wara kollu x'ktieb. U kalendarju. U kalendarju ta' fejn. Dan il-ktieb fih kitba, storja, aneddotu jew riflessjoni għal kull ġurnata tas-sena. Ma jistax jonqos li għalmielu xuħud mill-kitbiet huma marbuta mad-data allokata kif qal Chris fil-bidu. Bħalli tieħu s-sena hija ritwal jew vjaġġ ċikliku. Għal darb'oħra f'sens autobiografiku. Kemm taħseb li ħajtek kienet iddeterminata minn dan is-sen minn dan is-sens ta' ritualizmu u ċikliċità? Jiena minn 33 sena tiġer għalli. 33 sena jiena nimxi fuq timetable ħajtu għal. Timetable. L-għallima dik li għandek tajtek intiek, l-għallima li għandek tajtek, nhar il-ħamis flash, għax ikun tagħmel, jgħid jekk eżaġġi wkoll qed jagħmel flash għax għandu timetable. U issa li qed irajt, ħajti se ġew baqa' timetable. Jiena ħobba r-rutina, imma nħobba għax nista' nibbiegħed minnha, jiġifieri issa għandi binarju illi dak il-binarju qed ħoddin, ħanimxu fuqu, joġobni, imma joġobni għax kien qed jitlaq nista' nisbija minnu. Imma x'inhi nidher torna fuqu. Ifirri iva, hemm din ċerta tip ta' rutina u tip ta' repetizzjoni. L-istess bħala ma jiena għadu inħobb ħafna pereżempju ta' din tal-istaġuni, il-ċiklu tan-natura. Jiena qed nibħel minn dawk il-bolok li ħobost fil-bidu tar-rebbija, fil-ħarifa, fid-dħul tas-sajf. Inħobbhom dawn jiena. Jiċċitawni jintużjażmawni. Ftit ilu x'ħad qal li Malta qed toqrob lejn klima tropikali fejn staġuni m'għandek xejn, jew għandek xejn kollu. Nittama li s-sena s-sadda għazzimina għabur u bat staġuni għor. Għax da s-sibir manġer fuq s-sibur li għur. Knisja. Purċessjonijiet vari tal u d-dies u d-bija. Għakollu l-għeratat. Trever, tuħu xadik. Ma namlekx u jgħet t-tħaffellat ta' knisja. Allora, għaliex dan interess kollu fl-aspett reliġjuż tal-ħajja Maltija? Jinteressa biss il-lat kulturali jew folkloristiku tagħhom? Jew huma wkoll parti mill-awtobiografija li semmejna l-ewwel? Ara kif għandek l-ewwel ma jiena qattajt minn 7 snin sa taġġa' l-Azzjoni Kattolika. U hemmhekk ukoll ngħid kienu jindottrinawna kollu ġdub. Biżiet ngħid li meta għandek it-tfal kellu ħduna tliet tiem irtir. Dewa konna morru fis-seminarju tal-Illina, dak li qisu Palesta l-Ħares. Isma ġrida għaddejji. Norru f'sala bil-partitions para 20 hekk, u tisma ta' kiżaqżaq daqlem. U ngħidlek li jiru iwerruna. Dew hekk tliet tiem ma tista' ma xejn. La titkellem, la tisma radju, taqra, tfejjer biss minn il-bejjer. Tefuq sibruħek u fuq tisaħek. Jiġisem mhux importanti u għal kollox dak jiġbu. U l-bried kien in-novissmi, il-mewt, il-ġudizzju, l-infernu, l-ġenna, x'għad titwerwi. U ma tista' tagħmel xejn, imma l-arnaġa kienet illi dak is-sens taħtija illi kienu jabbuna bik. Kollox dur. Perdi speċinja xi ħaseb ikum ukoll u kont ikkunx li mhux kollox dur. F'dawk it-tliet jew waħda kont tiġra minn ħafna fil-kamra kieku, imma kollox kidur. Imma kont tista' tagħmel xejn. Jiġifieri fin-novelli tiegħi jidħlu ħafna u kif jaħmel qara Lubier u Provenz din l-teatra liġjon oppressiva illi ħafna da bita bit dan is-sens ta' toħol u da ħtija jidħol ħafna.
Imma jien ngħidu grazzija għax biss saħħatek isperawna ħafna ħlu tiegħek. L-ewwel semmejna l-pittura. Imma ma nistax ma nisemmux ukoll il-mużika, il-mużika. Strumenti mużikali, kunċerti, kompożituri, jissema ħafna l-ktieb. U dak kollu relatat. Ikolli ngħid, il-mużika bil-fors kellha impatt qawwi f'ħajtek, la darba tixfet daqs ta' drabi trikba tiegħek. Kemm kienet fil-fatt importanti trebbi mużika f'ħajtek. U li magħha parallela magħha. X'taq li kont mużiċist fl-awtur. Qal meta kont żgħir jibdej titgħallem l-akkordi kont. Għamilt erba' snin imma titgħallem. Imma kienet traħsibi biex indoq il-kawzoletti bludik li kont naf milli nisottom tħad disċiplina proprju titlob il-mużika serja. Barra minn hekk nhar taħat nofsinhar kien ukoll hemm programm ta' request operistiku minn għalija minn Karmi Izzo, jek niftakar tajjeb. U missieri dawn waqt il-bieklu kemm jistakun għandha bambux ħalli jisma' il-request operistiku. Allora ngħid għalija jiena kont drajt nisma l-opera, nisma din il-mużika, u dik il-ħabta wkoll nemmen l-iktar mużikoli hija l-mużika tal-opera. Però mbagħad meta bdejt nagħlem il-primarja, għamilt sena nagħlem il-primarja, kont qed ma ħabib tiegħi illum ħallina. Ċertu għenu Karwana, li tlidu il-Viola, li kien tal-levant Karlo Paċ, u dani kien proper saqni lejn il-mużika serja. Bissa ħero se naf il-ġkant tal-mużika, Beethoven, Bach, Mozart, niftakar fil-break li ġi it-tejp u bir-rik il-kunek, u jkun qed jisma' dan abbordu nar ħansawek dan kaċċaturi nara dana Stravinsky. U bdejt xi mod nes, jiġri l-mużika jiena bqajt inħobba in-nies. Reno Karwana l-effru kien l-ewwel għall-entitajt. Illum għandi għalli ieħor, għandi l-Ruben hawnhekk, illi bissa ħabihom ser taf aħbar ta' milli konna f'qabel. Imma kieku qed għaliex kont tisile, ma rridx isir, dan mhux jistoqgħas kompożitur. U mbagħad għalek iktar tagħtina biex kieku x'taqt insir. Anqgħu fil-kamp artistiku, għalitemu daqs jekk il-pittura issa. Sewa. Għax il-pittura titfaċċa ħafna wkoll fil-kirja. Fix-xogħol tiegħek infatti jissemmu wkoll ħafna kwadri, artisti magħżi, sewa. Issa qed naħseb li ħafna min-nies mill-udjenza hawnhekk jafu li inti kellek tsiruk pittur mhux hekk. Dan il-fatt huwa rilevanti triq. U ħa nagħmel lek domanda supplementari magħha. Siegħu li għandik tal-ewwel. X'taqkom bit-tufla fl-Oktawtur iż-żagħura? Semmejt it-tieni inti Giuseppi Karwana illi ġa kriż ta' żabbar u naxxar u siġiri tallem taħt l-absolu biżan kont kien marru mal-Akkademi Bella qed jkompli hemmhekk. U meta kont żgħir jiena allura kont morru ħafna għandu għandha l-istudju tiegħu kbir, forsi mhux taqsdi l-kamra imma kbir ħafna bl-skylight u kbir ħafna kafalletti ta' tila kbira stirata li jkunu mbagħad jitwaħħu fil-gnejjes, għax jitsukri għan il-sistema sola memoflaġ fejn it-tila t-pinġa fil-studio u għomba t-teħel bil-kolla mal-ġebra. U jek tkun għar t-serba fil-tont, tkun qasma fil-ifliri, għomba daw jitwaħħu insomma fil-post. Ftakar kontu morandu għaffaxxina għandan għaxjaħde. Kif titħol fil-dar tiegħu li ħadd terpentina? Fatt għandi waħda l-novelli tiegħi flubinna serja f'serja, jisimha li ħadd terpentina propri x'propri. Ġifieri il-pittura drajt fija jien. Ngħidra nara stampi ta' maru jiena, għalija issa nara stampa ta' mejda ġiġu. Meta naftakar kont l-iskola sekondarju bdew taħt il-bakja għandu stampa tal-plejbo jekk u ġiet fidejja, ma jiskert l-omra qed komux. So what? Għax tant kont drajthom dawk għalija issa ħaġa ta' xejn. U l-pittura naturalment tidħol ħafna fil-battej. Tanċu għata kon zelina, u me kienet tajda taħkar ta' u laħ, so għalek kultu t-insifem, kollu kienġu għat. U fil-fat kħiċajt għallem l-arti għal-ħafna sin, għedda għaxi studenti ti għaw nek tal-arti u koll. Għallum, bieġija ti għaj jgħa marru għal l-illustrazzjoni tal-kodba. Imma kassa sinim l-axħar mistaqs kiex taqtin kux bittur l-leħ. Jina kiku mux t-tir. Kon nitħajja li mhux warrej għallejja li għadha hawnhekk għara nkun qattur. Forsi kont nersaq xi żgħira lejn dejn għallejja. Żgur ma jemmex xi nix nersaq sejt, imma l-tab inħobu ħafna. Fir jiena kieku ma kontx fil-kidba kieku nippreferi kieku il-park. Alla mhux daqsxejn is-suġġett. Qed tkollu kif fuq il-politika jew aħjar fuq l-assenza tal-politika tiegħek.
ċaħut jisostnu li kull letteratura, anki jekk mhux mod deliberat, għandha dimensjoni politika. Imma fisser isprezza kelma ftit li xejn hemm politika, ftit li tiegħek għal miegħu f'dan. Issa jiena niftakar li inti ħriġ kolba li huma direttament mimli statements politiċi. Tiżmin ieħor ovvjament. Allora d-domanda tiegħi f'dan l-ambitu hija dwar kifett dwar l-assenza aktar milli fuq il-preżenza tal-aspett politiku. Kif tispjega dal-innoqqa stampen politiku fi xogħlijiet tiegħek ta' dal-aħħar tlef? Diżilluzjoni? Tajt qalbek kompletament jew? Naħseb kif għandi dra ħafna drabi tkun qed tajt b'dak li ma tajtx. Il-kolpa li semmejt inti il-tri kontinent li ħriġtu fit-tarf tas-sebgħinijiet u l-ktejjeb x'tejkel trid kkarda ħamra b'xi ħilbisa li kien fil-bidu ta' tmien tal-81. Kelli ċetok li qed insemmi ħafna, kontali min li idealizmu. Taħseb li tista' taqleb in-dinja b'daqqata minnha, illum meta tibda dawn l-ispiċċa. Jiena ngħid mhux l-ambjent inbidel ta' madwar, il-bdiet jien qabel kollox. Għax tibda tintuna li dak kol jgħidna ma bdilna xejn. Jien naħseb il-kittieb huwa iktar vuċi li ħadmet ikasa politikament. Kont se ngħid vuċi tajjeb fid-deżert, imma kieku tajjeb fid-deżert jisimgħux iskorpjun, imma vuċi tajjeb ġo ħaqu. Ma jagħti kaseb ħadd. U b'kull mel naqas ċaqlaqna ċaqa waħda biss. Allora jiena nippreferi l-politika llum kemm żmien qas skont nagħti każ kif tiġri, qas irid ikun naf. Illum nagħti każ imma f'distanza nżomm il-mod. Imma jekk il-kelma politika ħandu għandha tifsir aktar wiesa fis-sens li pereżempju anke l-ambjent jew kellha minwa ġenat il-sbilanċ bejn faqar u l-għana. Jekk intu għalak ispiss, naħseb il-ktieb għandu tal-impenn politiku, imma żgur mhux impenn politiku fis-sens tal-kelma dejja jew fis-sens ta' tkun kontinent l-oħra. Dak it-tip ta' dak l-istilja dak is-suġġett sar ma jinteressa li xi, għax iva nħossu niżillu ħafna. Realizmu maġiku. Dan il-ġenu letterarju tref ilek esperimenta bih. Sa mill-ewwel antoloġija tiegħek tan-novelli, fil-fatt jiena niftakarlu li meta kont ktibt l-ewwel essej kritiku fuq il-xogħol tiegħek, kont provajt ninkwadraħ dan il-ġeneru tal-realizmu maġiku. Ġeneru fejn li fih il-verosimili jitħallat mal-fantastiku. Id-dinja oġġettiva tisquma fil-ħolm. Il-fruntiera bejn dak li ġara ta' fil-ħaq u dak li seta' ma ġarax hija imċajtra tas-sew. Da' xejn diffiċli biex taqtalinha. Minn fejn ġejja din it-tendenza tref? U bil forsi tista' sieħek li kemm kienu influwenti l-awturi sud-Amerikani jiena multi fan żgħar ta' Garcia Marquez sewa. Kemm kienu influwenti dawn l-awturi fuq l-oħra letterarja tiegħek tref? Infatti il-realizmu maġiku huwa stila nħobbu ħafna fost nikomplu ħafna fih. Però ironikament l-ewwel imħabba tiegħi lejn il-realizmu maġiku ma kienx nistgħu l-Amerikani, imma ltqajt mihom sever darba jien fidna xint il-taraġti. U mbagħad iktar taf f'kundera, iktar f'din berbel sofbin, u mbagħad punter grassu, eċetera. Però dan l-istil ħassib jidu iduq li korda għad kemmu stili li joġobri dan, kemmu fossi anki viċin tiegħi. Issa, ma rridx ngħid li b'xi mod noqrob lejn dawn ta' għax na ngħid bħal Battista ħassib dejjem inħollilhom it-taf tal-qorda. U meta naqra x-xogħol tagħhom jien ngħid kemm għad min ma bdejx. Imma interessawni ħafna. Però mbagħad kif semmejt inti lil Marquez meta mbagħad skoprejt lil Garcia Marquez bis-saħħa ta' Marquez Marquez introduċi miegħu. Indu ngħid kemm veru u għastija fasċinali. Għax Marquez jikteb fuq il-ħura żgħar bħalna. Il-ħura li jsemmi Marquez jista' jkun Malta, jista' jkun iż-żejtun, jista' jkun l-arba għaliex. Il-ħura żgħar. Jiġifieri Marquez qed ikun universali waħd jikteb fuq affarijiet veru ċejnin. Jien qrajt naħseb ix-xogħlijiet maġġuri kollha ta' Marquez iktar minn darba, ħafna minnhom, għax it-taħlit tal-fantasija mal-real. Ġifieri, jiena joġobri il-maġġu kull iktar mhux
meta kol qed jiffunzjona gotiku fil-maġija anke ta' madwaru, meta jiffunzjona f'affer ta' kull jum. Fil-meta tal-lek storja u xi ħaġa ta' issa u hemm tidħol il-maġija fiha. U dokwa stinina faxxena ħafna u għadna nħobbu sarru. Is-sittinijiet, Rev, is-sittinijiet. Ejlu f'tindux. Ejlu. Dak is-sittinijiet kienu li għara tal-Beatles u Rolling Stones. L-era tal-rivellijiet, tal-istudenti, tal-kontestazzjoni, tal-bidla radikali, kemm fl-idea taqs kemm fl-ibbies, fit-drawijiet u l-inġiba sesswali. Issa jiena meta ma qed naqra dal-ktieb, innotajt. Għalmemu hija l-impressjoni tiegħi li ħafna mix-xogħlijiet huma ambjentati sewwa sew fis-snin 60. Imma jkoll li ngħid ukoll li dawn l-iżviluppi li se ngħidien qishom għandhom jibgħu fl-isfond. Ma jidux modesti jiġu fil-wiċċ. Dan kif tispjega f'treq forsi għax Malta ta' żożitek jew f'Malta ta' żożitek aħjar ir-riħ ta' bidla ma kienx qawwija biżejjed. Jiena bdejt ingaw tinġbil tas-sittinijiet ta' 20 sena mal. Meta bdejt. Isu biex rajtek għandek inkwatru inti u tħu Oskar Eslef iktar ma tmur il-bot u taħ iktar il-foka. U hemm raġuni li huwa nett. Jiena kif għak jek trabbejt l-azzjoni kaptur l-ekra volta u allura kollox konservattiv. U anke se per te rebella u għadlub. Allora kont iħoss miġbuti, la bejn da' żewġ għawliet għandek iż-żożija, ir-riħ tal-bidla, jiġbdek naħa. U mit-trobija tiegħek u l-ħagġa li kollox tu, kollox konservativ tiġbdek id-naħa l-oħra. Imma kien affaxxinani dak. Illum, illi għaddew, nista' domhom intuq il-bella tagħhom bidla l-libertà. Minna dik biża ta' xi sagrileġġ. Kif attenti fil-mod li tiegħek li jidħlu jidħlu ħafna jidħol kemm l-idea tal-kanzunetti li ktar, naħseb li rajt inti l-kanzunetti jidħlu Rolling Stones u Beatles u jinnafu u ma nafxix. F'Malta kien inħass iva fis-sittinijiet iż-żmien tal-bidla, kien inħass ħafna niftakar fl-aħħar tas-sittinijiet kont il-kulleġġ jien hawn hekk u l-ħabri tiegħek għandha gruppetta u hawn hekk Nikol ukoll li konna fl-imkien. U niftakar konna ngawluhom dak iż-żmien. Imma jien illum ngħid illum li għaddew nista' ngawluhom naħseb ma' fliktar għax nagħmluhom f'perspettiva differenti. Semmejt iż-żożija ammorru pass titqabel, it-tfulija. Tfulitek, anki minn dak li ħareġ mill-autobiografija tiegħek, il-ġen, li jżommi sikti ta' għal, ħallit timbru indelibli għalek. Il-memorja għandha l-ħabta titrasporta lura għadda l-izmin. Konxju l-passat għak ma tista taħtnu bif-suppost għed imma. U ta' permije li hija tfulija reinterpretata, maġuna, distillata u romantiċizzata. Hija romantiċizzata, ma forsi da' skomorom romantiċizzat, romantiċizzat, Dracula ta' Bram Stoker, ma' serbina. Iġifieri, għandek ukoll il-ħlerba ta' tfulija, imma mhux biss. Ħafna, mhux ħafna somma, min hemm li tfal innoċenti ħelwin, iva, tfal jistgħu jkunu innoċenti ħelwin, imma jien hemm jistgħu jkun daqs terkien daqs tantiegħu kattivi, kiddibin, imbrojuni u manipolattivi. Din ara ħafna fit-tfulija u fil-kitba tieħob naġġinu mit-tnejn flimkien dawn. Kemm l-innoċenza u kemm in-nuqqas ta' innoċenza nara din it-traċċi fit-tfulija tiegħna. U għalhekk inħobb l-esperimenta fit-tfulija. Issa jiena bħala tifel kellu tfulija pjuttost ikkulurita u tranquilla. Imma llum meta naħseb fuqha sew ninduna li kien hemm ħafna sottokurrenti ta' dik it-tranquillità apparenti. U dan li għamel forsi il-novella interessanti ma. Fejt bitkellem fuq it-tfulija, kif għaddit l-istillata mill-għin tal-adult, imma sgur miex it-tfulija il-maċenu, assolutament. Tajjeb, permetti, bħala żejtuni ma nistax ma sasi xaġu, kważ żejtuni, għan? Kont għan nistenni għaj. Mela,
Inti sejtuni u jek tiżżid għall-grazzja tal-la? Ma jistax jorma sbi ħafna karattri imkejjen inċidenti li ltaw magħhom tal-li kbir jirriflettu dak li tiftakar sakemm domtejx hemmhekk. Iż-żejtun bħal domlu jsir mikrokosmu ta' Malta kollha u ta' tip ta' ħajja li issa jgħidu kif inhi osfrot. Jew li waslet biex tosfro su. Kemm taqbel ma' din l-osservazzjoni fejn? Dam si kellu biex iż-żejtun kien. Issa jiena iż-żejtun kull ma għex 23 sena biss. Għax wara żewġ kienha mort. Ħattar ġin sa basra l-bad morter li jisar l-għadin d-għan. Imma, u fri kitba tija, iż-żejtun, ħafna drabi ma nsemmix bismu. Imma, u fri kitba ta' tfal apposta ma nsemmix bismu, biex tfal jaqraw, ikullu kiensa illi jassoċjaw ma nema raħa l-irdu l-irdu huma. Imma, ovvjament, għar kolla xan ċokol ta' Malta, kull pajis kważi huwa raħa l-irdu sewa. Imma, iva, iż-żejtun, jidħol ħafna fri kitba tija. Issa hawnhekk Mario rrid nagħmel xejta ħossa tajt niċċanza nsi nagħmel l-osservazzjoni. Il-kol naħseb għandna tendenza jien dewwel wieħed ta' ġifieri, illi ngħidu Malta hija hekk. Ikun qed ngħidu dak li hekk, ikun ibbażat fuq il-Malta li nafu aħna. Malta mhix Malta biss tal-smartphones u Malta jien nafu tal-teknoloġija u tat-traffiku sfrenat u tal-parties u tal-biss tad-ditta. Malta biex dik biss. Imma hemm Malta oħra. Hemm Malta pereżempju ta' delirranti tal-għana. Li dan mhux ftit. Dawn li ħafna drabi fil-ħadd frogħu tmur f'ċertu l-ħula u ssib il-ħwien qed hemmhekk għadhom jannu mhux xluq anke żgħażagħ. Ara ħafna dinja wkoll Malta. Malta ta' dilettanti tal-karnival. Malta ta' dilettanti tal-pirotecnika. Nagġilaj, żgħażagħ, mhux xluq. Malta tal-qaddifa tal-regatta. Malta tal-armar tal-festi. Malta tal-kacċaturi li jiġi l-għadritti tagħhom. Din ukoll hija Malta, hija Malta ħajja, Malta awtentika, Malta tal-lum. Jiġifieri, meta jgħidu r-raħal, iż-żejtun, jitlfu x'ħaġa skaduta, x'ħaġa ta' issa mbaqbaq bil-ħajja. U jiddispjaċir meta nara xi punt illi jaħslu ma teżistix. Għal meta l-Australia, għax ma rajiex, mela ma teżistix. Iva li qed hemm. U fil-kitba tiegħek kien naħbara, għandi hija faċċata oħra ta' Malta. Jiena qed għalik fatt li kbar kien iż-żejtun m'għandix noqgħod hemm. Noqgħod li tilgħin, kuntent li tilgħin, ma nimmaġinix noqgħod post ieħor imma eruqi iż-żejtun. U jien ngħid illi l-eruq għalina huwa importanti ħafna. Is-siġra ikollha l-frott u l-waraq sabiħ. Skont, is-saħħa dak li ruq li qegħdin fit-tlam u ma jidrux. Jien naħseb li jekk kienx nippruvaw naqalok li ruq tagħna li huma fit-tlam ibadu l-affarijiet li jkunu fil-wiċċ. Ippermettili dal-aħħar treb. Skont dak l-artiklu li dar fit-Times. Isgħu x'nija li dan hu l-aħħar ktieb tiegħek. Serfinna moħna li biex vjeru. Li għana għidlek, dikka Times għadu għax l-axħar storja li għandi fil-ktib, jek t-dawlu l-axħar paġna, u għed il-karattir tal-kotba tijaj, li għed juħal kontrija, tant kien bizillu, su jina xassejt, tuk mkantif li għu li għad naħseb il-fan jitta biktar. U Times għadu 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 maħħadu. Issi ma jindek li veru għas li, għax jibax s-għamil, ma jenna. Iġifir jina li għed nix jina, jina bħal vija saħja. Min kwadru għall-ieħor, minn tappa għall-oħra, minn ktieb għall-ktieb. Jista' jkun l-ħaddim tiegħi, ma naħsibx għax għandi xi ħaġa qed baqba, imma tanta dalura li ma nafx qed toħroġ il-ħajja mkella lejl. Imma jiena il-kost tiegħi ngħix minn ktieb għall-ktieb. Fejn nasal ma nistax ngħid. M'għandix xi lajt iktar aħna li nieqaf. Kif nagħmel issa għax m'għandix xi lajt. Qabel xejn u fuq kollox nirringrazzja lil Merlin. U meta lil Merlin mhux isem ta' nittajek, qed ngħid il-Kris u l-Reġin, lill-art il-Biġa li tinkollu, il-Kristina, il-Daniela u l-Pier, Pier Portella li kien responsabbli tal-produzzjoni tal-ktieb tal-poxra tal-art kollu, ma tinċassilha u kiteb tesis fajfux tittan.
Ringrazzamo per me, se mi te l'ha tra l'ubigia, a l'ubigia, te l'uomo le poggio per la mente, le fu et in bena da me quello. Le mattino ci berri che costruì ma a ricevi. Un anno posso contento, Hafna, le Chris, in pubblica le show, al bush, se che c'è qual intrafrizza, ma che sia ne fisciò di lei. O Chris, su una sacca di la parfens, il supportiera Hafna, o in pubblica le show, b'entusiasmo qui. Merlin, il collegamento, quindi ringraziamo come me, asciam di te, Chris. Mario, che magembe io farà piccoli. Mario, u waħad il-bidjaj, ħabib tal-qalb. Imma fejn jidħol imbagħad il-kritika tax-xogħol u li tittjar il-biberija tiegħek hemmhekk. U għalhekk inħobbul Mario jien għax Mario oġġettiv u jitkellem u dejjem konsistenti u fejn il-kritika kienek fejn li mhux bokx ma jkunx oġbu u taf fejn intiegħu. Mario jien jissapportjaha jiena mill-ewwel ktieb li ħriġt. Mario deb sibtu bħala l-bastun tiegħek li skrifu, mhux taf xejn kultant jew naru. Insemmi jena l-Lulidi, l-Gubernu Marija. Dawn kumma t-fatti għaj, miktar minn t-fatti għas kumma il-ħbiti għaj, li jissapporti għaw li f-kulma naħe. Jena ġraw l-affert għarroħ fil-ħajja ti għaj, ta' miġaw l-komintum, għar kollox, kullħat jgħaddi minn nekat fil-ħajja, ġraw l-affert għaddi kif fil-ħajja, ma maġġa t-ċħadi, s-sufarat il-nekat kollu, jumma t-fatti għaj. Bidaw jissufaraw l-nekat. Għal-tija ma' l-ċelinsa l-eżistaxħom, l-Filip, l-Don, u għak l-Nabutit, mux għal-għajja kellu, l-Gabriel, l-Julien, l-Ajzu, l-Emerson, jgħidu l-Nabutit kundħobom kważi tal-mil-faltija. Għax veru, tuħu t-tajjeb taħħom, u ma' t-ġilu kvita għu s-sabrandom. La sammeċi l-rubbe l-ingrazzjaħħom, speċa dak il-fil rajtu l-animation skola li kienem, kollu ma' xogħlu, ħafna mill-idejat tiegħu, rubbe naf l-impenjat ħafna iktar minni, u għara napprezza l-ħin laqgħa ta' doppjament. Grazzi ħafna lil. Nirringrazzja l-Katrin, is-sieħ tiegħi. Katrin tissapportjani dan novella ħarġu minn Brunea naħseb għandha paċenzja ta' ġob. Nassigurawkom jiena mhix l-aktar persuna faċli biex qed jgħix miegħi. Imma Katrin tuħu paċenzja bija immensament. U tissapportjani ħafna f'kull ma nagħmel. Katrin nirringrazzjak ħafna ta' kollha. Jiena nemmen li ħadd ma jagħmel xejn waħdu. Dak tip mhux waħdi jiena kont qed nagħmel żgur. Imma kelli ħafna ħbieb, ħafna illi issapportjahom. Jina jifdal ktir, mħafna kitba invisibli taħbib invisibli. Illi s-sapportja mħafna bil-bagħida taħħom, blajnon taħħom. Min mod diret, ħafna, min mod forsi inqas diret. Imma xorta ta' najt illi bil-feedback li jħu għand il-ħbib tiegħi, jina jinnexin nagħmel xi ħaġa. Ma mhux il-ħbib tiegħek li jtuk sapport kbir kien ikun ma nisax. U laqgħa isemru ħbib ngħid proseb lill-qarrejja. Lill-Antonella. Fejn Antonella u l-Joe Baċ, l-interpretazzjoni tagħhom, il-novelli tiegħi instaw isbaħ ħafna minn fil-fattuma. U laqgħa tisemmu l-qarrejja il-Joseph Galia, illi smajtuh hawnhekk jaqra dawk is-sitiet u rajtuh ukoll ħareġ minn Ġossodda. U hawnhekk bejniet aħna kwa waħda din ta' Ġossodda, eh? Jina ruh biex taqni qed jiġri biss bil-paġama. Ma ġesu għalina, ma ġemma ma nużax, ta' għaklu me lejja, li bes kif ejja kif kuzu li fil-sodda, għalla me għatittamu fil-porno, jew. Tu spiċċa li kif spiċċajna, so. Għadar għalli ġik ta' daċ, għadfoda. Fl-axar net u għalli ta' posta l-axar ħagġa li, li ktib inti d-dekajtu l-ħuti jina. Edra għunek il-Rene, il-Merjen u ġoj soħt il-dispiċċa għafra ma s-taċillu tkun maħna. Fuq tissapportaw li dejjem ħafna jina. Ispirawni ħafna, għax ħafna minn dawn l-istejjer qegħdin hemm anki b'mod indirett u ġieli dirett dak xejn ukoll. U għalhekk ħassejt li dak tip importanti kelli nitzat li ħalilhom. U nixtieq ngħidulhom hawnhekk, Rene Rene għax hemm.
jgħid waqgħet hawnhekk. Għax jiena m'eżerċ fajlit. Dena żgħira boħdi, imma l-aħwa li bużunanna da. Attrajtu bużunanna seksi b'dan milli jgħidu. Dejn ju berrene hemm xi tlet iż-sena kemm inżil. Imma li ngħidulkom huwa li René għada għada hija 80 sena. U allura hija flimkien inkantaw bil-Malti. Ferwaguri f'tajju. Nirringrazzja fuq kollox lilkom li ġejtu li ma kontu xibtom is-serata kienet tkun vuċi tajjeb fid-deżert kif fatt iktardat. Imma tisel il-mer nistilkom biex nibdu xi ħaġa flimkien issa u bil-ħaq jittik insa fadd. Grazzi ħafna tax-xafflok.